Dar terba solari fin-Naxxar sa tinbidel f'appartamenti biex tilqa' sa 14-il ruħ għall-aħħar imbuttatura fir-riabilitazzjoni tagħhom mid-droga. F'konferenza tal-aħbarijiet id-direttur tal-Caritas St. Nigat qal li din ir-residenza sa tkun ħolqa importanti fil-katina ta' servizzi ta' riabilitazzjoni tal-Caritas. Spjega li r-residenza se tilqa' lir-residenti temporanjament minn 6 xhur sa sentejn u lil dawk il-persuni li temmew b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni u li għal xi raġuni jew oħra ma jkollhomx fejn joqogħdu qal li sa tingħata priorità lil nisa bit-tfal u lill adulti żgħar li jkunu ħirġin miċ-ċentru terapeutiku tal-Ibwar. Meta jkun hemm persuna li għamlet proċess ta' riabilitazzjoni mid-droga li dan il-proċess jaffieħu proċess anka ta' sentej bil-elementi residenzjali hemm elementi ta' servizzi anka qabel jistabilizza. Dawk il-persuni li jkunu nħelsu mid-dipendenza però ma jkollhomx fejn joqogħdu jiltaqgħu ma' għawċ u sfidi kbar. Huwa servizz kritiku ħafna għal daw il-persuni. Fi żjara lix-xogħlijiet il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes stqar li l-proġett u parti mill-inizjattiva ta' djar speċjalizzati tal-Awtorità ta' Djar u xhieda ta' modell fejn istituzzjonijiet governattivi u s-settur tal-volontarjat jikkumplementaw lil xulxin fisser il-binja bħala akkomodazzjoni sigura u ta' dinjità għal persuni li lesti jintegraw. Meta tsemmi djar tal-akkomodazzjoni soċjali mhux qed titkellem biss fuq nies li għandhom bżonn dar, imma għandhom bżonn il-kura u l-għajnuna u t-terapija. U allura ħloqna dik l-inizjattiva bħal diversi entitajiet oħrajn, mhux il-Caritas biss, li jkollna wkoll dik l-għajnuna permezz tal-infrastruttura imma fuq kollox jikkomplementawha bix-xogħol tagħhom professjonali kif qed jagħmlu l-Caritas hawnhekk. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet ippreżentata koppja tal-ktieb Inħobbkom li jiċċelebra l-ħajja ta' Monsinjur Viktor Grek u kif ukoll qalb maħduma minn residenti tal-Caritas.